Is-sentenza taħtija li tat il-qorti fil-konfront ta' Godfrey Leoneganado kienet rebħa kontra il-mibeda stqar dan il-kandidat laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Daniel Attard li bħala avukat fetaħ il-kwerela kontra Leoneganado fuq hate speech fi frar li għadda, dan wara li Ganado ippubblika kliem ta' tixwix u mibeda fil-konfront tal-Prim Ministru u mexxej laburista Robert Abela, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, kif ukoll lil kull min jippartieni lill-Partit Laburista. Il-kandidat laburista saħaq li bdejn id-deċiżjoni fil-konfront tal-Leoneganado saret ġustizzja. Daniel Attard tenna li qudiem dawn l-attakki u se jibqa' ikun it-tarka tal-laburisti din il-kawża tkun biss waħda minn sensiela ta' kawżi li ressa il-qudiem biex nies rib l-establishment nazzjonalista bħal Godfrey Leoneganado ma jibqgħux għaddejjin b'dan it-tixrid ta' tixwix u mibeda. Dawn l-azzjonijiet ħadthom għaliex nemmen u nisħaq illi ħatmu l-fuq mill-liġi illi l-liġi trid tot għal kulħadd l-istess. U llum inġeddet l-impenn tiegħi li ma nkunx biss il-vuċi tagħkom imma nkun it-tarka tagħkom mhux biss bil-kliem imma bl-azzjoni. Dr. Attard tem jgħid li l-espressjoni ħilsa ma tagħti dritt lil ħadd biex ixerret il-mibeda u kliem dispreġġattiv fil-konfront ta' ħadd ieħor.